Il-ħadd pajjiżna fakkar il-festa ta' Marija Bambina li ta' kull sena tiġi ċelebrata fil-Mellieħa, n-Naxxar, l-Isla u x-Xara Għawdex. Iżda minn barra l-festa liturġika, it-8 ta' Settembru hi wkoll festa nazzjonali ta' Jum il-Vitorja, jum ta' sinifikat kbir għall-istorja ta' pajjiżna. L-eruq ta' dan il-jum storiku jmorru lura l-1565 bil-jum ifakkar ir-rebħ tal-Maltin fl-assedju l-kbir. Dan hekk kif fis-7 ta' Settembru il-flotta sqallija tal-Gran Soccorso kienet waslet max-xatt ta' pajjiżna biex l-għada wara aktar minn 3 xhur ta' invażjoni mit-Torok l-Ottomani irtiraw. B'hekk ġie fit-tmiemu dak li jitqies bħala wieħed mill-aktar assedji mdemmija u fost l-akbar fl-istorja. Eqreb lejn żmienna 8 ta' Settembru dan il-jum għandu wkoll rabta mat-tieni Gwerra Dinjija, għalkemm uffiċjalment din intemmet f'Novembru tal-1943 kien fit-8 ta' Settembru li l-Italja rtirat bil-konsegwenza li l-bombardamenti fuq Malta naqsu drastikament. Ma dan il-jum jintrabat ukoll avveniment ieħor kif 4 ijiem qabel jum il-Vitorja jiġifieri fl-4 ta' Settembru tal-1800 it-truppi Franċiżi li kienu jokkupaw lil Malta taw ruħhom b'idejhom lill-kmandant Emanuele Vitale u l-kanonku Francesco Saverio Caruana wara battalja ta' sentejn. Biex jitfakkar dan l-avveniment matul il-ġurnata tal-Ħadd, iċ-ċelebrazzjonijiet bdew b'ċeremonja ta' tqejjid ta' kuruni mill-President ta' Malta George Vella fuq il-monument tal-assedju l-kbir il-Belt Valletta bis-sem ta' stakkament ta' soldati tal-Forzi Armati ta' Malta. Iċ-ċelebrazzjonijiet bdew il-ġimgħa filgħaxija b'serata kommemorattiva quddiem il-monument fi pjazza l-assedju l-kbir fil-Belt Valletta. Is-Sibt filgħaxija mbagħad saret qudiesa pontifikali fil-Knisja Arċipretali Marija Bambina fil-Mellieħa mill-Arċisqof Charles Scicluna. Bħal kull sena l-qofol ta' ċelebrazzjonijiet intlaħaq il-ħadd wara nofsinhar bir-regatta nazzjonali fil-Port il-Kbir organizzata mill-Aqda Regatta Nazzjonali.